Approvati kważi 200 kandidat fisem il-Partit Nazzjonalista l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali li se ssir fit-8 ta' Ġunju li ġej. Dan tħabbar waqt laqa li saret fid-Dar Ċentrali indirizzata mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Laqa l-kandidati kollha li ġew approvati s'issa fisem il-Partit Nazzjonalista għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali u li kienet indirizzata wkoll mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino u mill-Koordinatur tal-Kunsilli Lokali Charles Bonello. Matul din l-istess laqa ingħatat aktar informazzjoni dwar il-programm ta' formazzjoni u taħriġ li ġie mħejji propju għall-kandidati kollha fisem il-Partit Nazzjonalista mill-Fondazzjoni Għażat bi spjegazzjoni li ingħatat minn Rodri Kaġus li jmexxi l-istess fondazzjoni. Tul dan il-programm ta' taħriġ li se jsir fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista ser jingħataw diversi sezzjonijiet kemm dwar l-istruttura tal-partit fuq livell nazzjonali u lokali kif ukoll dwar il-vokazzjoni ta' servizz mibnija fuq il-valuri ta' integrità u għaqda f'tim wieħed fih dan il-Partit Nazzjonalista. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech tkellem dwar l-importanza tal-ħidma tal-kunsilli lokali u insista li l-lan tal-kunsillieri huwa li jaqdu lir-residenti kif ukoll lill-lokalità biex isiru proġetti bi pjan, bi ħsieb u konsultazzjoni. Bernard Grech tenna li jinsab sodisfat bit-taħlita li hemm bejn kandidati ta' esperjenza u oħrajn żgħażagħ u ġodda li avviċinaw lill-Partit Nazzjonalista sabiex jagħtu semhom fil-lokalitajiet fejn trabbew u għexu.